Il-NGOs lokali diġa qed jaħdmu mhux ħażin, speċjalment fil-qasam anki tan-natura mhux biss fil-aspett storiku. Naraw qadiet bħall-Bikref li ilha taħdem f'dal-qasam, imma mhux hi biss. U bl-għajnuna ta' daw qed isir sforz biex kemm jista' jkun xogħol fil-konservazzjoni jisir. Iżda għandi ngħid ukoll li sfortunatament meta nikkomparaw ix-xogħol ta' konservazzjoni fin-natura ma' xogħol ta' konservazzjoni fil-aspetti storiċi, ikun iktar diffiċli biex turih għax hija ħaġa forsi tagħmel xogħol ta' ristawr fi knisja milli turi effettivament l-effett li inti se tagħti fuq il-baħar, fuq il-kreaturi li forsi mhux kuljum tarhom. Eżempju, d-nifel jum għal-bot mil-kosta. Allura, hemm bżonn forsi minn dak il-qasam li anki l-gvern u l-entitajiet privati jieħdu ħsieb li tagħtu support anki xi drabi finanzjarju li l-għaqdiet li jagħmlu xogħol fuq oqsma tan-natura. Jiġifieri hawnhekk għandna bżonn iktar xogħol.